E kif l-istudenti qed jirritornaw lura lejn il-bankijiet tal-iskola mill-ġimgħa id-dieħla, l-istudenti tal-ITS tal-EMCAS kif ukoll tal-Università ta' Malta se jagħtu bidu għal sena skolastika ġdida. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi diġà fetaħ il-bibien għall-istudenti hekk kif propju ftit jiem qabel is-sena skolastika l-ġdida bdew bil-Freshers Week, avveniment ferm popolari u mistenni kull sena fi skejjel varji minn bosta studenti. F'dawn il-jiem l-istudenti tal-ITS b'mod partikolari dawk li se jkunu fl-ewwel sena tal-istudji tagħhom se jingħataw informazzjoni utli dwar karriri possibbli wara li wieħed ikun temm l-istudji tiegħu fih dan l-ITS. Net News tkellem ma' żewġ studenti illi spjegaw magħna kemm jinsabu ferm eċitati għal sena skolastika ġdida u peress li jiffurmaw parti mill-kunsill tal-istudenti huma jinsabu ħerqana li jgħinu lill-istudenti l-oħrajn kull fejn hemm bżonn. Aħna retni ħanibdew skola s-sena tagħna ġdida, jien qiegħed Food and Beverage and Preparation, diploma u issa s-sena li jmiss fil-bidu tas-sajf insefer is-sena barra. Tħossni tajjeb ħafna, illum qegħdin hawnhekk għandna l-istudenti tal-Student Council qed nirrappreżentaw l-istudenti tagħna fih dan biex inkunu jkollhom xi problema jew hekk ikunu jistgħu jiġu jkellmu lilna. Aħna qegħdin niċċitati ħafna li nibdew hekk għax għandna ħafna preparamenti għaddejjin. U nixtiequ l-istudenti tagħna li jkollhom sena skolastika tajba ħafna. Diversi kumpaniji preżenti waqt il-Freshers Week qed jagħtu lill-istudenti toma ta' kif tkun l-esperjenza tax-xogħol. Waqt Freshers Week ma jonqos ukoll li jkun hemm il-mużika li tkompli tagħti ħajja lil din il-ġimgħa. Intant matul il-ġimgħa d-dieħla tibda Freshers Week fl-Università ta' Malta b'numru ta' stands u avvenimenti varji.